Il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD iltaqa' biex jiddiskuti r-rapport mitlub mill-General Workers Union dwar l-impatt taż-żieda fil-prezz tal-fuels. F'din il-laqgħa ma kien hemm l-ebda qbil bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali dwar il-kumpens għal dawn iż-żiediet. Dan minkejja li mill-bidu ta' din is-sena s'issa il-prezz tal-fuels ogħla 3 darbiet flimkien ma' żiediet oħra sinifikanti fil-prezz tal-gass. Iżda l-Ministru Tonio Fenech l-impatt li ħallew dawn iż-żiediet mhuwiex straordinarju. L-impatt s'issa mhuwiex wieħed straordinarju. Fenech qal li l-Gvern se jkun qed iħejji rapport ieħor li jistudja l-impatt ta' dawn iż-żiediet fuq il-faxex l-aktar vulnerabbli tas-soċjetà li ma ġewx inklużi fir-rapport oriġinali. Ir-rapport li ġie ppreżentat lill-imsieħba soċjali juri li fl-aħħar 8 xhur iż-żiediet imħabbra fil-kontijiet tal-ilma u tal-elettriku fil-prezzijiet tal-gass u tal-fuels kienu l-fattur ewlieni li waslu għall-għoli tal-ħajja. Il-General Workers Union esprimi d-diżappunt għall-eżitu ta' din il-laqgħa. L-eżitu tal-laqgħa nħossuna diżappuntati għal fatt li minn wara din il-laqgħa il-poplu in ġenerali li ġie milqut biż-żidiet li kien hemm speċjalment fuq il-fuel ħajibqa' mobi b'daw iż-żidiet. Aħna bħala Workers Union ħan niddiskutu issa internament il-way forward. Però nista' ngħid ukoll li anke mill-istess rapport ħareġ biċ-ċar li l-inflazzjoni pereżempju f'pajjiżna hija waħda mill-ogħla fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Tony Zarb qal li s-suġġeriment min-naħa tal-Gvern kien li l-poplu inaqqas l-użu tal-karozza. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem u l-GRTU qalu li l-mekkaniżmu tal-kumpens tal-għoli tal-ħajja diġà huwa biżżejjed. Dejjem għadna li hemm mekkaniżmu li bija jinħadem il-cost of living, dak il-mekkaniżmu ġie użat meta l-inflation kienet għolja u kif ukoll meta l-inflation kienet baxxa. U għal daqstant aħna nħossu li l-mekkanizmu jaħdem għandu jibqa' kif inhu. Aħna bħala employer organization ma naqblux illi għandna nivvintaw narġa' ngħid kif niskussjaw l-ekonomija fi żmien li huwa tajjeb mixin imma tagħna għadna telgħu. Dak li rridu huwa illi niddiskutu miżuri li huma li ħejjnu l-kwalità tal-ħajja tkompli tiżdied imma b'mod sostenibbli mhux illum tola u mbagħad għadha nerġa' jkollna nerġgħu diskutu kif ħanerġgħu nilqgħu għall-inflazzjoni. Diżappuntati imma li ħajerġa' jkun hemm rapporti ieħor tarġa'. Diżappuntati għaliex aħna nemmnu li biex ikun hemm diskussjoni serja jrid ikun hemm rapport informattiv li jassal għas-soluzzjonijiet ġusti għal kulħadd. Ir-rapport il-ġdid għandu jitlesta u jkun diskuss fl-MCSD f'Mejju li ġej. Waqt li kienet jiltaqa' l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, il-Forum Unions Maltin li baqa' esklus minn dan il-Kunsill għamel konferenza tal-aħbarijiet li matula qal li l-Gvern għandu jsib soluzzjoni għaż-żiediet fil-prezzijiet tal-fuels. Il-President tal-Forum Unions Maltin qal li żiediet fil-prezzijiet tal-fuels iridu jitqablu mhux biss mal-prezzijiet Ewropej, iżda anke mal-pagi tagħna u dawk tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Waqt li l-prezzijiet medji tal-petrol u tad-diesel f'pajjiżna huma fl-istess ilma tal-medja Ewropea, il-paga minima f'pajjiżna hija ferm anqas mill-medja Ewropea. Waqt li l-medja tal-paga minima fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hija 912 euro, f'pajjiżna il-medja tal-paga minima hija 570, differenza ta' 342 euro kull xahar. Meta nimlew karozza, meta inti tmur u timla b'40 euro karozza, inti m'intix qed tagħmel hekk għax qed jolgħu il-prezzijiet barra li huwa veru, imma għandna taxxa qiebsa fuq il-petrol, taxxa li aħna ma' 40 euro qed inħallsu kważi ftit iktar minn nofs taxxa lill-Gvern. U allura aħna kemm se ndumu nistudjaw. Il-Forum qal li l-Gvern ilu 16-il sena jirrifjuta li l-Forum tagħmel parti mill-MCSD u anke fil-Parlament ivvota kontra li l-liġi tkun emendata. Kieku llum il-laqgħa tal-MCSD kieku ma jkunux unions bħal tagħna, kieku laqgħa bħal din laqqas kienet issir.